Fl-eqel ta' sħana sajfija, meta ħafna minna nkunu qed nifriskaw il-baħar, il-plejers tat-tim nazzjonali ta' taħt it-19-il sena tal-volleyball jinsabu għaddejjem taħriġ intensiv fil-kumpless sportiv tal-Kottonera biex jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-Iżlanda. Dan hekk kif wara naqqas ta' 5 snin, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Volleyball se debat lit-tim nazzjonali tal-volleyball għal kompetizzjoni li kellha ssir is-sena l-oħra, iżda li tħasset minħabba l-pandemija. Casey Bunce, li hija l-kapten ta' dan it-tim, spjegat li hemm diversi plejers b'esperjenza li kapaċi jaffaċċjaw kompetizzjonijiet bħal dawn u bl-għajnuna ta' plejers oħra jistgħu verament jiksbu riżultati tajbin. Kemm għalija u kemm għat-tim sħiħ huwa onur kbir li ħan nirrappreżentaw lil ġdudna barra minn Malta. U alla volja ħankun qed nikkompetu kontra timijiet li huma tajbin ħafna li se nagħtu l-100% tagħna. Waqt waħda mis-sessjonijiet ta' taħriġ, kellimna wkoll mal-coach Stefan De Cerlis li qalilna kif minn barra tħejjiet li rikjedi l-sports fil-pitch, l-atleti jridu jħosshom tajjeb mentalment ukoll. L-esperienza tkun qiegħda prattikament bejn 2 ta' Settembru u l-5 ta' Settembru. Għandna 3 logħbiet, għandna logħba kuljum, għandna logħb kontra l-Iżlanda, l-Faroe Islands anke Ġibilta. Il-coach spjega li minkejja din il-kompetizzjoni kienet ikkonfermata ftit ta' xhur ilu, it-tim xorta daħal b'impenn biex ikun preparat mhux biss għal dan il-kampjonat Ewropew, iżda anke għal kampjonati oħra fil-futur. Minħabba problema kena bil-pandemija tal-Covid li għadna għaddejjin biha, dat turnament l-European Championship kellu jsir proprjament is-sena l-oħra ġewwa Lussemburgu. Però minħabba l-health issues li kienu ġie postpost għal dis-sena. L-Iżlanda kkonfermaw li jħostjaw prattikament xahar u nofs ilu u mill-ewwel kif konna konfermati nistgħu nikkompetu bdejna bit-taħriġ tagħna. Malta!